F'Pembroke infetaħ ċentru ġdid tal-anzjanità attiva fejn l-anzjani fil-komunità se jkollhom l-opportunità li jitalmu u jieħdu sehem f'attivitajiet adattati għalihom. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Anzjanità Attiva ġew Etienne Bela flimkien ma' tmexxija tal-anzjanità attiva u kura fil-komunità u l-Kunsill Lokali ta' Pembroke. Il-Ministru Bela qal li dan iċ-ċentru se joffri programm ta' attivitajiet tal-anzjani li jgħixu fil-komunità ta' Pembroke u l-lokalitajiet fil-viċinanzi. Aħna qegħdin nikkommettu ruħna li ngħinu lil dan il-Kunsill, ngħinu lill-anzjani li jgħixu f'dan il-Kunsill sabiex ikomplu isaħħu is-sens ta' komunità tagħhom. Aħna lesti li nkomplu nixprunaw inizjattivi ta' dan it-tip biex l-attivitajiet fil-komunità għall-anzjani ikomplu jiżdiedu u jkomplu jtejbu l-kwalità tal-ħajja. Is-Sindku ta' Pembroke Dean Healy spjega kif l-iskop prinċipali wara dan iċ-ċentru huwa biex l-anzjani jissoċjalizzaw u jieħdu gost flimkien. Nafu kemm huwa bżonn jużel li l-anzjani tagħna jkollhom bażi ġewwa l-lokalità ta' Pembroke u dan il-bżonn ilu jinħass matul is-snin u llum il-ġurnata nistgħu ngħidu li permezz dan il-ftehim u jekk alla jrid ftehim oħrajn li ħajkunu qegħdin isegwu dan illi ġie firmat illum stabbilixxejna l-anzjani tagħna sens ta' komunità u bażi fejn wieħed jista' jiltaqa' jiddiskuti, jinforma ruħu kif ukoll jieħu pjaċir bl-attivitajiet li nkunu qegħdin organizzaw minn jum għal ieħor. Il-Kap Eżekuttiv tad-Dipartiment tal-Kura fil-Komunità u l-Anzjanità Attiva Renzo De Gabriele qal li l-programm se jikkonsisti f'sessjonijiet darba fil-ġimgħa li jinkludu ħruġ taħdidiet dwar suġġetti varji bħas-saħħa u s-sigurtà u informazzjoni rigward servizzi fil-komunità, l-istorja, ix-xjenza u ħafna oħrajn. Anzjani ddeċidew huma x'jixtiequ bħala attivitajiet u qed ikun ta' suċċess kbir u fil-fatt huwa wieħed mill-ftit ċentri fejn hemm ħafna attività ta' anzjani irġiel u aħna allura kuntenti li dan il-modell il-ġdid qiegħed jagħti l-frott tiegħu għal ġid tal-anzjani.